ċempel persona anonimu xtaqjat 100,000 l-sista għal-Pakistan. Biseta. Serjeta. Imma ċempejt l-lura. Ija, naf minnu. Naf minnu persona. Ma jixtieq jib anonimu. Meħammu nejdila. Tabib għanna unek jew, sister. Inti all right jew. Mela sister, għadu kif ċempel xaħat. U għet joffrilek 100,000 euro. ċekjajna minnu joffrilek 100,000 euro. Kif għet ħossok, sister? Inħoss kemmu kbira Allah, kemmu kbira providenza tal-Allah u tal-bniedem. Għax ħafna qlub li għandhom great generosity u ma jżommux il-flus għalihom jafu jgħinu l-ħaddieħor biex jisalvaw il-ħajja. Because jafu li dawk il-flus li se nieħdu maħniex se nigawduhom aħna. Imma we are going to save lives through that money. Din is-soru qabel bdejna ħanajt ċaġa sigrizzaj. Jien il-vera nkun mhux sigrizza, eċitat ħafna. L-soru għattela x'taħseb sister qalt li ħalli fil-providenza talla. U vera ħanajdek. U vera dak il-ħimmem minn tekst sister. Imma llum qed nirrealizza illi vera, Nemmen ħafna fil-providenza, għax ġili ma jkonna xejn u f'daqqa waħda l-bambin jipprovdinna. Il-bambin ma jħalleħx ibati l-bniedem. Aħna nġalu l-bniedem ibati, imma Alla ma jħalleħx ibati. U grazzi ħafna lil kulħadd. Tista' tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe. Tista' tagħmlilna like fuq dan il-video. Ma tistax tagħmlilna dislike. Tista' tixxerja dan il-video mal-ħbib tiegħek. Ma tistax ma tixxerjaħx.